Il-ktieb tal-Ġenesi jirrakkontalna li fis-seba' jum Alla strieħ. Is-seba' jum huwa s-sibt, ix-Xabatt. Imma dan il-jum mhux il-barra mill-ħolqien, anzi hu parti essenzjali mill-ħolqien, il-mistrieħ. Tant li r-rabbini Lowth jgħidulna illi dan il-jum is-seba' wieħed tant kien importanti illi jitfakkar fil-jiem l-oħra kollha mill-ewwel sas-sitt jum. Il-lejl illi jimmarka kull ġurnata tal-ġimgħa huwa ċ-ċelebrazzjoni tax-Xabatt, tas-Sibt, hekk jgħidulna r-rabbini. Allura mhux il-barra mill-ħolqien, mhux il-barra mill-ħajja, il-lejl, is-skiet, il-mistrieħ. Imma huwa l-enerġija, huwa l-preludju, dak li jiġi qabel, huwa dak li jħejji, dak li jipprepara, dak li jimla bil-qawwa il-ħajja li tibda ma' kull ġurnata, li tibda ma' kull jum. Dan li qegħdin iċċelebraw illum is-skiet tas-Sibt, il-mistrieħ tad-difna, mhux għajr il-preludju, mhux għajr it-tħejjija dak li jiġi qabel, dak li se niċċelebraw mal-lejl li ġej u għada fil-ġurnata tal-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Imma dan kollu jaffettwa wkoll l-esperjenza ta' ħajjitna li l-jieli li ngħaddu minnu, il-kwiet li ngħaddu minnu, dak li apparentement jista' jidher nuqqas ta' ħajja, dak li kultant ikollu fih riħa u sfura tal-mewt f'ħajjitna, bħal huma momenti jibsa li ngħaddu minnhom, momenti ta' mart, momenti ta' inkwiet, momenti ta' dwejja, mhumiex għajr dan il-lejl, mhumiex għajr dan id-dlam, dan is-skiet li jħejja l-ħajja ġdida. Ejjew illum fis-Sibt ta' qabel l-irxoxt, fis-Sibt ta' qabel il-ħajja l-ġdida, fis-Sibt ta' qabel il-qawmien, nitilqu fil-qabar ta' Kristu mejjed, l-inkwiet, id-dlam, l-jieli, id-batijiet tagħna, ċerti, iva ċerti, mit-tama tal-qawmien.